Sa ftit snin ilu ħadd ma kien jaħseb li seta' jinstab xi ħaġa ġdida dwar Manuel Demek, iżda sejba ta' manuskritti ġodda tibdel għal kollox din l-impressjoni. Huma 3 manuskritti li nstabu għand żewġ familji, l-ewwel sejba fl-2002 u l-oħra 7 snin wara fl-2009. Issa b'mod xjentifiku ġew ippruvati li huma awtentiċi u li nkitbu minn Manuel Demek fl-aħħar 3 snin ta' ħajtu waqt li kienet jgħix eżiljat fl-Eġittu. Aħna ħsibna li mill-perjodu tal-eżilju tiegħu ma jeżisti xejn, li f'xi ftit it-tri li Manuel Demek kien kiteb u bat Malta. Aħna ħsibna li Manuel Demek waqt li kien hemmhekk m'għamel ebda xogħol ieħor sostanzjali, b'suret in-nies twil, mentri daw il-manuskritti juru li fil-fatt għamel xogħol kbir u bl-Ingliż. Quddiem il-post fejn twilet Manuel Demek fit-triq San Ġwan il-Belt tħabbar li l-manuskritti se jiġu ppubblikati mis-sensiela Kotba Soċjalisti fil-Fiera tal-Ktieb bl-isem Manuel Demek, Aphorisms, Wisdom of a Philosopher in Exile. Għar-riċerkaturi kienet sorpriża illi l-kitbiet huma bl-Ingliż. Jurina wkoll kemm Manuel Demek kien surmast tal-lingwa Ingliża, ħassibna ħafna għaliex Manuel Demek kien jikteb ħafna bil-Malti u ddeċieda li jiktbu bl-Ingliż aktar xilli maħabba l-ambjent li kien qed jgħix fih. Jirriżulta li l-manuskritti nkitbu bejn l-1917 u l-1920, kważi 100 sena ilu f'żewġ kampi ta' konċentrament fl-Eġittu, f'Qasir en-Nil fil-Kajr u f'Sidi Bixir fl-Ixandra.